xi qabelkom ħalli U sinjuri, nilqawkom għal shooter f'dan is-sajf sħuna li nispera li kulħadd tilgawti. U jekk taraw xi ħaġa interessanti, ibgħatulna hawnhekk. U jgawdu wkoll il-plejers tal-futbol li bħalissa minnhom li jieħdu l-btajjer tagħhom u fil-fatt lemħu Malta plejer famuż Arġentin, Paz. Illi da, mill-li jidher mal-web minn daw il-partis li jisir kun l-artaġima u ilu jisir hawnhekk għandna xi ritratti għara. Bidritt. Bidritt illi il-plejers Arġentini jieħdu break għaliex ilhom kwalifikati għat tazzetta omo. Ara Taljani isimhom minn nissakru d-daru tħorġux minn hemm, forsi ma tafx kif. Issa bidlu l-coach, ejja, forsi ma tafx. Il-coach importanti. Jgħallem f'kollox il-coach u bejnietna. Ħabba daw il-VIP spottings. Għax issa kemm hawn parties u affarijiet. Għandi xi ħadd. Id-dwana u nibdew nagħmlu kuntatt miegħu biex jgħidilna kull min ikun tiegħek. Ejja. Hello. Okay. Ara, inti mhux saġemilu kont tassa mal-fkieren. Ejwa, dakku, ma smana dak il-ġob ma kienx għalija. Biex nittabda ħosni bla bajt. Bla, ma kellek bajt. Sakemm il-feston, għax Bob ma kienx bla bajt. Ma rajtomx. Ma rajt. Ma sabtu ma għarax, nejdeja. Ma ċek, isma. Inti sa xogħlek l-airport u xek. Ejwa, na xaħat sospettus nwaqfu u tajjeb, ta' Isma, peress li sanafek għamil pjaċejrek tara xi ħadd famuża f'żana ħalli nkun nistgħu nkunu esklusivi. Ma ċeppila fuq tal-eser, tajjeb. Tajjeb. Hawnhekk tajjeb għax toqgħod tiddobba l-affarijiet ukoll. Ħal xiex. U għasim nis jipprendu. Dal-għodu naraw wieħed suspicious. Għatlu come here, yo. Aftaħ the back. Għaxan tikkalmu qabel Malta li mill-għor jifqa. Aftaħt. Għabba borza tajjeri u tala jisril barra. Mux kif fija l-borza? Għajsu tokkor. Ma mandu stomata soħja u maqtuħ jew xaħġa ma somma. Għassa tfajtu għem fil-kafetterija ġewwa fejn għamlu l-kafe. Imma żgur zokkorux. Ma ħtabtu mara. Isu trapabjat. Isu trapabjat, eżatt. Taf xandu? Għala zokkorna għawi, għax kif t-tfa kuċċarija mit batterije marqaċ. Ma għabdejt waħħar fil-kafe ma għasam it-zokkor. Isma minni, jena naħseb kiku nitċekkja sew xinu qabel ma ngħid li hu zokkor. Isma minni, dak żgur zokkor. Żgur li zokkor. Ma ħsebtu ma għarax lejlej, għawallem. Bilda ma nafdax. Basta, mux jitqabbattu. ma. Isma, kurzita, kif għajt fuq il-bicċa xogħol qed tiġbor flus għall-puttin? Provajt nalaqa biex forsi taf inti ma nitlifx flus għax da. Il-passat jista' jitlob u jinżel l-investiment. Ma għalax għalli is-sors. Reni, aħna blajnuna tan-nies minn ftit euro s'issa speċajna b'500 euro għal-puttinu. Kif issem il-puttinu u ħadd ikun iktar ġenerus. Issa jien għandi deċiżjoni x'nieħu forsi nieħduha flimkien. Jew intik il-500 euro tondi, jew nkella tini ċans sa Settembru u nibqa' nipprova nkabbarhom. Jiena naħseb li l-poplu Malti wawċi ikun irrid jagħti iżjed u aħna mhux ħanejdulu le wkoll. Napprezzaw, nirringrazzjaw tal-qalb ħelwa li għandu. Ġifieri ħadd f'dan nibqgħu nipprovaw nkabruhom. Sa Settembru nkomplu nkabru. Mela, Reni u Puttinu Angel ġiġu ċempiltela għax dejjem ġib l-approval. Reni qed tittina l-barka biex nkomplu għaddejjem biha u nħajru wkoll in-nies li qegħdin hemm barra biex jibqgħu jgħinuna. Ekku, nirringrazzjawhom minn quddiem. U grazzi mill-qalb ta' kollu li tagħmlu bħalma jgħidulkom dejjem dejjem. Lura l-istudju. Lest jena ta' U dak kien shooter tal-lum kif qed jgħid is-san għaddejnu wkoll. Jekk taraw xi ħaġa interessanti jibgħatulna fuq dal-email shooter@danusando.com.